Il-Gwardja Ċivili Spanjola skoprit ċirku ta' traffikar illegali ta' tonna aħmar bl-involviment ta' Malta, kif ukoll Franza, l-Italja u Spanja stess. Dan tħabbar mill-awtoritajiet Spanjoli fl-aħħar sigħat. L-ewwel investigazzjonijiet kixfu l-involviment ta' 79 persuna li kienu qed jikkummerċjalizzaw miljuni ta' kilogrammi ta' tonn maqbut illegalment kull sena għal valur ta' 12 miljun euro u nofs. Apparti l-illegalità tal-qbit ta' tonn, hemm ukoll ir-reat li mhux magħruf l-oriġini tat-tonn traffikat. Dan apparti nuqqasijiet sanitarji gravi fosthom li t-tonn kien jitħallaf fl-ilma għal tul ta' ħin bil-konsegwenza li kien jitlef il-kwalità brata maġla kif ukoll trasportat b'modi li ma jimxux mar-regoli ta' konservazzjoni u xi kultant saħansitra jilħaq jittowja. Instab li dawk involuti kienu jżidu t-tonn maqbut illegalment ma' dak maqbut skont il-liġi. Jidher li l-ħidma ta' beħ ta' dan it-tonn kienet tiġri prinċiparjament fi Spanja, iżda t-tonn jidher li kien ġej prinċiparjament minn pajjiżi oħra, b'mod speċjali Malta u l-Italja, minn fejn it-tonn kien jgħaddi lejn Franza qabel eventwalment jasal fi Spanja. Minn Malta jidher li kull sena mal-1,250,000 kilogramma ta' tonn maqbut legalment kien jiġi trasportat bl-ajru b'mod legali, waqt li l-istess dokumentazzjoni ta' dan it-tonn legali kienet terġa' tintuża għal madwar id-doppju tal-ammont ta' tonn maqbut illegalment biex ikun protett dan il-kummerċ illegali. Fil-ħidma tal-awtoritajiet Spanjoli, bil-kollaborazzjoni wkoll tal-awtoritajiet tal-pajjiżi l-oħra involuti u l-Interpol, ġew sekwestrati wkoll ma' €9 miljun fi flus kontanti, ġojjelli, arloġġi u affarijiet oħra ta' valur, kif ukoll 7 vetturi b'valur totali ta' €600,000. Dan minn barra volum ta' dokumenti li jikxfu l-ammonti ta' tonn maqbut u l-profitti illeċiti li kien isir minnhom.